Il-qasma fil-Partit Laburista ddominat il-ġurnali tal-ħadd e kif l-editorjali qed jinsistu li mhux kollox wartu żgħar fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Joseph Muscat jisraq ix-xena politika minn idejn Robert Abela u b'Manuel Kuxkieri jimbotta bla waqfien għar-ritorn tal-eks mexxej Laburista fix-xena politika. Mhux hekk biss, iżda s-sitwazzjoni qed tkompli tigrava bin-nuqqas tazzjoni mill-Prim Ministru dwar x'għandu jiġri bil-kandidatura ta' Muscat u r-ritorn ta' Rosien Kutajjar. Fil-Malta Today jingħad li Manuel Kuxkieri kompla żied id-doża ta' inċertezza fih dan il-Labor, dikjarazzjoni li żżered konfużjoni sħiħa fost il-Ministri u l-membri parlamentari. Dan hekk kif messaġġ fuq Facebook Live, Kuxkieri sostna li qed issir pressjoni interna sabiex Joseph Muscat ma jitħallix joħroġ għall-elezzjoni tal-MPs. Numru ta' negozjanti li għandi isimhom u kuljomhom naf min huma dawn negozjanti qed jippruvaw jindaħlu fejn ma jesaħħhomx. Qed jippruvaw jagħmlu it-tentattivi tagħhom biex dak li tixtiequ intom u nixtieq jien għal Ġunju li ġej dan ma jsirx billi jindaħlu fejn ma jesaħħhomx fl-affarijiet interni tal-Partit Laburista u jagħmlu pressjoni sabiex jikkonvinċu lil xi ħadd u intom qed tifhmuni jikkonvinċu lil xi ħadd biex jagħmel pass lura u ma joħroġ għall-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew. Dan fil-waqt li fl-istess video Kuxkieri sostna wkoll il-laqa konġunta tal-Grupp Parlamentari u l-Eżekuttiv li kellu jiddeċiedi dwar ir-riintegrazzjoni ta' Rosien Kutajjar ġiet imħassra fl-aħħar minuta. Fi kliem il-Malta Today, diversi ministri u membri parlamentari laburisti qed jinsistu li jinsabu skomdi bl-ossessjoni ta' Kuxkieri u s-saga mtawla ta' Muscat. Fil-fatt huma fissru l-ossessjoni ta' Kuxkieri daqs li kieku ġuvni li ma jistax inniżżilha li telqitu it-tfajla. L-inċertezza li hemm bħalissa fih dan il-Partit Laburista komplet tikber bil-kumment li qatt ma tkun taf jekk Joseph Muscat u xiered l-elezzjoni tal-MPs. Skont il-Gazzetta tal-ħadd ta' The Malta Independent, il-qasma fih dan il-Labor b'żewġ mexxejja fit-tmun tirrifletti l-istess qasma li kien hemm fil-Partit Laburista fl-1998. Il-partitani qed jibżgħu li l-istorja tista' tirrepeti ruħha u din il-qasma tista' twassal għal kollaż devastanti. Intant diversi esponenti fil-Partit Laburista saħansitra qegħdin jippontaw subajhom lejn il-mod li bieħed imexxi il-Prim Ministru Robert Abela b'nuqqas ta' azzjoni bħal fil-każ ta' Rosien Kutajjar. Is-sena l-oħra Rosien Kutajjar kienet sfurzata tirriżenja mill-partit wara li ġew pubblikati chats li wrew ir-relazzjoni intima li kien hemm bejn Kutajjar u Jorgen Fenech, apparti li kixfu l-kultura ta' tħanżir li hemm fil-qalba tal-Labor.